b'nostalġiji li anqlu l-isbaħ emozzjonijiet u b'esperjenzi li jisbqu l-aqwa dottorat, din hija l-istorja ta' Katerina Bdilla li għalqet 103 snin. L-anzjana Żurriqija hija ta' 16 tifel u tifla, nanna ta' 23 u bużnanna ta' 25. Iż-żewġet fl-1935 u mdawra b'dawk l-aktar iżisalija irrakkontat dwar id-dbatija li għaddit minna fi żmien il-gwerra. Konna n-dar, nordu għan-nies għax nibżew. Dak iż-żmien, kuna nibżew, nordu waħedna. Bina Alfred jgħid li ommu batit ħafna biex rabbietom u tkellem dwar ġurnata tipika ta' familja b'16 wilt. Konna l-għonet ma għandix xi dar kbira u konna familja kbira. U anka biex niġu biex niklu, konna netqasmu. U kiet tagħmel borma minestra, speċjalment, u konna ħadd jiekol. U narta ħadd xi diġ kbir ħadd tal-forn u ħadd jiekol minna. Għal xi żmien il-ħajja ma' Katerina kienet bħal pinta ħelu bitti amor, meta f'żożita wara ħafna dbatija biex ġabithom f'din id-dinja tilfet 3 tfal. Kelli s-sobin u metu li żgħar. Allura dawk il-ġenna għadej, għax dawaqt jitnajdilhom. U liġi tal-ġenna jitolbu l-Alla għalija. Bidbisima fuq fomma, meta marret lura fi żmien biex taqsam magħna memorji minsuġa f'qalb ta' ħajja mimlija bil-omor, Katerina tkellmet dwar żewġa Joseph li kien jaħdem fil-ġebel. Tkellmet dwar ulieda, il-bniet ingħatfu u s-subin jilagħbu bil-ballun. U bigburija qalet li sal-aħħar nifs se tibqa' toss il-festa tal-Madonna tal-Karmnu fiż-Żurriq. Il-bambina knajdu, tajtni l-omor, iċċaħadniex mill-wiċċ imqaddes tiegħek. U minkejja l-età ta' Katerina l-memorja tagħha għadha friska daqs ħassa e kif jiġdu dawn iż-żewġ taqbiliet dwar ħajjitha. Għallu li ġejja l-gwerra, għattilhom jieda mill-gwerra ma nibżax, għax għaddi l-ħadini magħhom u għalina ma jisparawx. Jina ħriġt l-żventurata, il-ħutikula żawġitaw u għalija ma kellix data.